Fit-tieni qari li smajna San Pawl lil Timotej jgħidlu ftakar tgħid kien nesa, ftakar qallu lil Timotej qallu ftakar f'Ġesu Kristu li miet u rxoxta. Hekk tolqotni din l-istedina li jagħmel Pawlu lil Timotej. Ftakar dan Timotej kien isqof bħalna. U saħansitra San Pawl jasal biex jgħidlu ftakar tinsiex lil Ġesu Kristu li miet u rxoxta. Jekk aħna qegħdin hawn illejla nagħmlu festa lil San George u nemmnu li San George għadda mill-martirju, rebaħ fuq il-martirju u huwa ħaj u meta nkellmuh jismana u jekk nisimgħu sewwa ikellimna dan kollu possibbli għaliex hu ħaj fi Kristu fi Kristu irxoxt. Qegħdin fi żmien sabiħ tal-għid, il-blandun għadu jixel. Sinjal, simbolu ta' Kristu li mhux biss hu ħaj imma jarmi il-ħajja. Kristu li huwa ħaj u li jarmi il-ħajja. U din il-ħajja trid tmiss ukoll il-mewt jew l-imwiet li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Ma llejla b'mod speċjali din il-ħajja trid tmiss kull fejn hemm mewt b'mod speċjali fil-qalb u fil-moħħ taż-żgħażagħ tagħna. Għax San George huwa żagħżugħ. Ma ninsewx li l-fidi nisranija għalkemm illum għandna s-sensazzjoni illi tgħodd biss għal nies ta' ċerta età biżżejjed inħarsu lejna u ġew l-lejla. Il-fidi nisranija hi prinċipalment fidi żagħżugħa. Hi prinċipalment fidi li l-oġġett tagħha, id-destinatarji tagħha huma iż-żgħażagħ. Smajnieh il-San Ġwan fl-Apokalissi, dik il-kwantità kbira, eluf ta' jgħid San Ġwan ta' żgħażagħ lebsejn l-abjad. Żgħażagħ lebsejn l-abjad quddiem ix-xieħ fil-għomor. Allura l-problema fejn hi? Id-diffikultà fejn hi? Iż-żgħażagħ illum m'għadhomx iriduh lil San George, iż-żgħażagħ illum m'għadhomx iħobbu lil Ġesu u żgur li jagħdu. U żgur li jridu jsiru jafu minnu Ġesu. U żgur li ż-żgħażagħ tagħna fil-fond tal-qalb tagħhom hemm xewqa kbira li jiltaqgħu ma' Ġesu. Allura fejn id-diffikultà? Nistgħu ngħidu fil-qosor, imbagħad inkomplu nirriflettu ftit flimkien. Id-diffikultà tinsab fil-li ngħinu aħna, jien l-ewwel wieħed. Imma kull wieħed u kull waħda minna ngħinu li żgħażagħ tagħna jedukaw id-domanda li hemm f'qalbhom. Fi kliem ieħor, ix-xewqa taż-żgħażagħ tagħna li jkunu kuntenti, ix-xewqa taż-żgħażagħ tagħna li jinsew il-problemi u d-diffikultajiet, ix-xewqa taż-żgħażagħ tagħna li jħossuhom maħbuba, ix-xewqa taż-żgħażagħ tagħna li jkollhom il-flus f'idejhom biex ikollhom il-libertà ħalli jagħmlu li jridu huma u li jixtiequ huma mejxajr fil-fond tal-fond tagħha xewqa għal Ġesu Kristu. U din rridu nkunu konvinti kollha kemm aħna minnha. Mejxajr tfittejx fil-fond għal Ġesu Kristu. Anki dawk li jaslu biex jagħmlu x'jagħmlu f'ħajjithom. Mhux għajr tfittejx li jittieħdu minn din il-ħajja li jarmi Ġesu Kristu rxoxt, li jittieħdu minn din il-ħajja li kellu San George u li għadu jarmi sal-lowm San George ma' kull min imiss miegħu. Kemm hu sabiħ l-isem Georgos, kemm hu sabiħ dan l-isem.
L-isem Georgos ħaddiem l-art. Kemm hu sabiħ. Xi jfisser ħaddiem l-art? L-ewwel qabel kollox kif jgħid il-Qaddejs San Atanasju, Qaddejs tar-4 seklu, Qaddejs Antik, l-ewwel Georgos, l-ewwel ħaddiem l-art, min hu l-ewwel ħaddiem l-art? L-ewwel ħaddiem l-art u l-istess iben tal-Missier, Ġesu Kristu. Huwa permezz tal-iben li l-Missier, permezz tal-kelma li l-Missier jagħmel, joħloq, mhux biss lill-bniedem imma l-univers kollu kemm hu. U allura l-ewwel ħaddiem l-art, l-ewwel ħaddiem, l-ewwel Georgos, kif jgħid San Atanasju, u jispjega u jitkellem dwar is-silta tal-kapitlu 15 tal-Vanġelu li għadna kif smajna, huwa l-istess Ġesu. U allura jekk l-ewwel Georgos, l-ewwel ħaddiem l-art huwa Ġesu. U San George li jieħu wkoll fuqu l-isem, li jagħtuh l-isem ta' Georgos u li jimita lil Ġesu, li jimita lil Ġesu fil-profondità tal-ħsibijiet tiegħu, tal-emozzjonijiet tiegħu, tal-għażliet tiegħu. Allura dawn iż-żewġ mudelli, dan il-mudell Ġesu illi ipprova jixbaħ San George f'ħajtu, għandu jkun il-mudell ta' kull żagħżugħ, ta' kull żagħżugħa, ta' kull raġel, ta' kull mara, ta' kull persuna, ta' kull ħlejqa. Kif jgħid San Pawl, kollox jitniet, il-ħolqien kollu jitniet biex jasal għall-milja. Għall-milja ta' xiex? Għall-milja tal-iben, għall-milja ta' dan il-Georgos, ta' dan il-ħaddiem tal-art, ta' din il-kelma li toħroġ mill-fom ta' Alla. U kieku jkollna nirriflettu ftit fuq l-identità tal-Georgos, fuq l-identità tal-iben, fuq l-identità ta' San George, u li kien ġib fuq dan l-isem. Liema riflessjonijiet nistgħu noħorġu. Insemmi affarijiet żgħar għax il-ħin u dak li hu. F'dinja fejn kważi in-negattività, il-pessimizmu, id-depressjoni, il-mewt, it-toqol, l-inkwiet, kważi nħossuhom immissuhom jirrenjaw madwarna. Imma b'mod speċjali, kultant, mhux kulħadd, imma kultant fil-faxxa taż-żożija, fil-faxxa żagħżugħa. Min hu il-Georgos? Min hu ħaddiem l-art? Jekk mhux dak illi jittama fil-ħajja. Jekk mhux dak li kontinwament jirradja minnu, jgħaddi toħroġ minnu din l-enerġija pożittiva, din l-enerġija tal-ħajja. Irriflettu ftit. Forsi uħud minna jew fil-parti l-kbira tagħna għandna xi biċċa ġnien. Irriflettu ftit. Jekk fil-ġnien hemmx post tal-mewt. Fil-ġnien ma teżistejx il-mewt, għax anki fera li tinxef u tmut tista' sservi biex itterri, biex isservi ta' sustanza ħalli timla, ħalli tagħti l-qawwa, tagħti l-enerġija lill-art. U jekk iż-żerrija fil-ġinien taqa' u tmut, din iż-żerrija is-sejrajn tal-ħajja. Fil-ġinien m'hemmx wisa, m'hemmx post għall-mewt. Imma kollox hu projettat, kollox jgħajjat u kollox jimxi lejn il-ħajja. U allura, meta għandna dan l-isem Georgos, fuq l-eżempju ta' Ġesu innifsu, illi huwa l-istess għajn tal-ħajja, li sejjaħ lilu nnifsu, jiena hu il-ħajja, jgħidilna Ġesu.
jekk aħna nħarsu, jekk aħna nimxu fuq il-passi tiegħu, fuq il-passi ta' Ġesu, żgur li nsibu modi kif nelbu, kif nirbħu kull tejb ta' dwejjaq, kull tip ta' nkwiet, kull tejb ta' rassa li kultant inħossu fil-qalb tagħna, li minn jekk ix marbuta mal-mart fiżiku, jekk ix marbuta mad-disturbi mentali, jekk ix marbuta mal-emozzjonijiet imweġġa, jekk ix marbuta ma' ħsibijiet u preokkupazzjonijiet dwar il-futur tagħna jew ta' wliedna. Ejduli intom, jekk aħna nfittxu f'Ġesu illi huwa il-ħajja, huwa l-għajn li tagħti l-ħajja, jekk aħna nfittxu lil Ġesu u f'Ġesu il-mistrieħ tad-diffikultajiet, tal-problemi li ngħixu fil-ħajja, insibgħux aħna wkoll il-faraġ, is-sosten, iċ-ċertezza, is-sapport, il-qawwa illi sab dan iż-żagħżugħ li qegħdin niċċelebraw il-koll flimkien il-lejla. Imma dak li jieħu ħsieb l-art mhux biss dak li jirradja li jagħti l-ħajja kull fejn ikun. Imma wkoll kif smajna fil-Vanġelu tal-lum, dak li jagħmel kull ma jista' biex iħejji mhux biss l-art, imma anke l-istess pjanta, l-istess siġra, l-istess dilja, permezz ta' proċess importanti illi kull ma jmur qegħdin nitilfuh dak li ngħidulu id-discerniment, kelma tqila imma tfisser affarijiet sempliċi. Kapaċità li tagħżel it-tajjeb mill-ħażin, twarrab il-ħażin u tipprova tagħmel it-tajjeb. Dan hu dak li jagħmel il-bidwi fil-Vanġelu tal-lum, il-Georgos ta' kapitlu 15 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. X'jagħmel? Il-bidwi li jaqta', illi jisbor, li jnaddaf dak li hu ħażin, dak li jtellef lid-dilja milli tagħmel il-frott. U ejja ngħiduha kif inhi. Donnu qed ngħixu f'soċjetà fejn mhux iż-żgħażagħ, imma anki għalina l-kbar, anki aħna l-adulti, u forsi anki aħna anki jien, raġel tal-Knisja, forsi anki għalija saret ikkomplikata u diffiċli li ngħid dik ħażina u nwarraba u dik tajba u rrid nagħmilha. Fuq l-eżempju tal-Georgos, tal-ħaddiem tal-art tal-Vanġelu tal-lum, fuq l-eżempju ta' San George li tiegħu qegħdin jiċċelebraw din il-festa il-lejla. Ejjew inħallu lir-raj il-kbejr, lil Ġesu, idawwa lil-moħħ tagħna, idawwa lil-qalb tagħna u jerġa' jfakkarna x'jiġifieri inwarbu l-ħażin minn ħajjitna u x'jiġifieri nagħmlu t-tajjeb f'ħajjitna. Nisemgħuha sikwejt is-sentenza, l-espressjoni għax da żmien xemmu xejn, għax ma baqax sens ta' dnub, għax da żmien kollox hu permess. Le, mhux veru xejn mhu xejn. Le, mhux veru spiċċa dnub. Le, mhux veru kollox hu permess. Ejja nħarsu lejn San George. Illi bil-qawwa ta' Kristu, bil-laqgħa li kellu mal-persuna ta' Ġesu, bil-fidi kbira li kellu fil-persuna ta' Ġesu, għaraf jikkumbatti l-ħażen irrappreżentat f'dak id-dragon. U interessanti għax verżjonijiet antiki ta' din il-leġenda ifakruna li San George ma qatlux waħdu dragon. Ma qatlux waħdu dragon. U din hija interessanti u dettall interessanti. San George ikaxkar id-dragon lejn iċ-ċentru tal-belt. B'tali mod li kulħadd ikollu sem fil-qtejl tad-dragon, fil-qtejl tal-oriġni tal-ħażen. U din tagħmel ħafna sens, għandha tifsira wisq profonda għal kull wieħed u kull waħda minna. Jiena ma nistax ngħid dak responsabbli mill-ħażen li hawn, dak irid jara x'se jagħmel, dik trid tieħu ħsieb, mhux jien m'għandix naqsam. Le,
San George ikaxkar id-dragon, nofsu mejjet, imma mhux mejjet. B'tali mod illi kulħadd itieħ id-daqqa tal-aħħar, id-daqqa li toqtlu. U jekk kulħadd itieħ id-daqqa tal-aħħar, dak id-dragon jista' jmut. Xi fisser dan? Illi kollha kemm aħna, jien, il-koll kemm aħna mill-kbejr saż-żgħir għandna r-responsabbilitajiet tagħna. U faċli ħafna nfarfru. Faċli ħafna ngħidu u mhux dak irid jieħu ħsieb, u mhux dik trid tieħu ħsieb, u mhux ommu, u mhux omma, u mhux il-ġenituri. Le, il-koll kemm aħna. Sakemm ngħixu flimkien. Id-dragon tal-ħażen illi llum jaħkem lili għada jaħkem lilek. Illum jaħkem il-uliedi għada jaħkem il-uliedek. Il-koll kemm aħna nistgħu nikkontribwixxu biex dan id-dragon intuħ id-daqqa tal-aħħar, id-daqqa tal-mewt. U allura San George verament hawnhekk joħroġ b'qawwa kbira. Dik l-armatura tiegħu, dik l-armatura li tagħmlu sabiħ lil San George, kollha kemm hija armatura kontra l-ħażen, kontra l-għadu. Hija armatura mhux kontra l-bnedmin l-oħra, imma kontra l-ħażen li hemm fina li hemm fil-bnedmin l-oħra, kontra l-ħażen li hemm f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Allura, it-talba tiegħi llejla u nikkonkludi. It-talba tiegħi llejla lil San George tkun biex jagħtina il-grazzja lilna l-koll li nammirawh mhux biss fl-eġubijiet u fl-emejjel tiegħu, imma fuq kollox nammirawh fl-identità tiegħu, fil-persuna tiegħu, fix-xebħ profond tiegħu mal-persuna ta' Ġesu illi huwa l-ħaddiem tal-art, dak li jagħti l-ħajja, dak li minnu toħroġ il-pożittività, dak li minnu toħroġ it-tama. U dan kollu nitolbuh mhux biss għalina llejla, imma nixtieq li nitolbuh verament, verament fuq kollox għaż-żgħażagħ tagħna. Ma naqtgħux qalbna miż-żgħażagħ tagħna. Biżżejjed li kull wieħed u kull waħda minna nagħtu ftit mis-sem tagħna. Dik l-istorja tal-qtejl tad-dragon għandha ħafna x'tallimna, ħafna u ħafna x'tallimna. Biżżejjed li kull wieħed u kull waħda minna jagħti s-sem tiegħu, imma kull wieħed u kull waħda minna il-koll kemm aħna rridu nerfgħu ir-responsabilità tagħna l-ewwel wieħed jien biex id-dinja ta' għada tkun ftit aħjar minn tal-lum. San George iħarisna u jberikna mis-sema.